Għall-ewwel darba fl-istorja tal-ajruport, fix-xahar ta' Lulju għaddew aktar minn 750,000 passiġġier. Ammont rekord li jfisser żieda ta' aktar minn 12% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena l-oħra. Ammont li jisbuq ukoll ir-rekord preċedenti stabbilit f'Awwissu tal-2017 b'aktar minn 62,000 moviment tal-passiġġieri. Iż-żieda fil-passiġġieri tul ix-xahar li għadda ġiet osservata pari passu ma' żieda ta' 11.3% fil-movimenti tal-ajruplani u żieda ta' 11.5% fil-postijiet disponibbli fuq it-titjiriet. B'aktar minn 100 destinazzjoni fi skeda ambizzjuża, fix-xahar ta' Lulju ir-Renju Unit baqa' l-aqwa suq għal pajjiżna, bl-Italja, il-Ġermanja, Franza u Spanja segwew rispettivament. 4 minn dawn irreġistraw tkabbir ta' bejn 14 u 34%, bl-ogħla tkabbir kien irreġistrat fis-suq Spanjol. L-aktar ajruport popolari kien dak ta' Fiumicino fil-kapitali Taljana. F'Lulju fl-Ajruport Malti kien hemm 5,076 tluħ u nżul ta' ajruplani. Biex jinbiss wara li l-kumpanija ħabbret li qed tistenna kważi 6,800,000 passiġġier sal-aħħar tas-sena, ġie stabbilit ir-rekord ta' traffiku ġdid għall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta.